Numru ta' kelliema kienu ppreżenti f'Bormla sabiex jipparteċipaw fid-diskussjoni brabta ma' delizzi u tradizzjonijiet Maltin u Għawċin. Matul l-intervent tagħhom ħareġ b'mod ċar tħassib lejn il-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista tal-mozzjoni li se tpoġġi delizzi Maltin f'riskju. Fil-Malti għandna qawl minn ma jgħaddix mill-bib jgħaddi mit-tieqa. Però sfortunatament rajna li reċentament mhux konna ħanħallu t-tieqa miftuħa biex jgħaddu minna, anzi il-bib ukoll niftħuhom biex min irid jagħmel ħsara fil-każ tal-festi seta' kellu l-fakultà li jmur fejn irid imur il-qorti u jwaqqaf il-festi. Għandna biżżejjed problemi ġa f'kawżi pendenti l-qorti li l-isport sana ġa qiegħed jiġi meddet u żgur li ma kenniex bżonn din il-liġi biex tkompli tpoġġina f'pożizzjoni iktar antipatika milli ġa qegħdin illum. Fil-Parlament intqal li aħna ġejna mixtrijin, ġie allegat li aħna ġejna mixtrijin. U dun weġġatni. Qabel ma mmorru biex nibdew nagħmlu xi ngassamon xi ħadd, ejjew warbu daw l-idejat li jfarku u nsibu dak li għadna. Madankollu minkejja t-teddida mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista, il-kelliema ta' diversi delizzi u tradizzjonijiet esprimew is-sodisfazzjon tagħhom li l-Gvern Laburista se jibqa' jkun ta' sostenn għad-delizzi ta' kull Malti u Għawċi, bħalma diġà kien fil-passat. L-investiment li tisir fl-isport huwa investiment kbir. Tfal narawhom li iktar kemm ikunu esposti għall-edukazzjoni fiżika li jkunu outdoors jitalmu minn barra, għal-jom huwa għas-saħħa mentali tgħinhom tikkonċentra ħafna iktar. Nirringrazzjakom tal-impenn tagħkom u tas-sosten biex tkomplu tkatru l-kultura u tkomplu tajnu s-soċjetajiet volontarji, importanti l-kelma volontarji, biex ikomplu jesponu u jkatru il-kultura Maltija. Qed taraw il-kelma garanzija. Robert Abela huwa garanzija tradizzjoni tagħkom.